Bħala parti minn sensiela ta' żjarat li qed jagħmel il-Partit Laburista f'postijiet tax-xogħol biex ifakkar fihom il-ħaddiem, it-tnejn filgħodu d-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Burch żar il-lukanda rinomata f'pajjiżna l-Excelsior. Intqal kif dan is-settur ekonomiku importanti fl-aħħar snin kiber u laħaq rekords eċċezzjonali. Fil-fatt madwar wieħed minn kull 6 ħaddiema f'pajjiżna jiddependu mit-turiżmu għall-għajxin tagħhom, jiġifieri madwar 50,000 persuna qed jibbenefikaw minnu. Din il-lukanda fil-Furjana timpjega aktar minn 400 ħaddiem, il-maġġoranza tagħhom fuq bażi full-time, waqt li ilha toffri s-servizzi tagħha f'pajjiżna għal dawn l-aħħar 18-il sena. Id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Parlament spjega riżultati inkoraġġanti li Malta Għawdex qed jiksbu fit-turiżmu. Spjega kif l-ewwel xahrejn ta' din is-sena li tradizzjonalment kienu meqjusin fost l-aktar kwieti fl-industrija, il-pajjiż irreġistra 18.3% aktar turisti mis-sena ta' qabel, bżieda ta' 28% fin-nefqa tagħhom fostna. Dr. Burch qal li dawn iċ-ċifri juru li l-pajjiż qed iwettaq il-viżjoni ta' turiżmu ta' kwalità. Ħaddiema li tant jikkontribwixxu għat kabbir u s-suċċess ekonomiku ta' pajjiżna u kien ta' pjaċir li niltaqa' ma' xieren ta' ħaddiema Maltin u oħrajn barranin li qegħdin jikkontribwixxu fl-ekonomija ta' pajjiżna biex iżommu dawn il-lukandi attrezzati bl-aħjar mod possibbli li jilqgħu rekord ta' turisti sena wara l-oħra. It-tmexxija tal-lukanda Excelsior spjegat li qed tiffinalizza pjani biex dalwaqt tibda diversi proġetti kbar ħalli tkompli tolli l-kwalità u sostenibilità tas-servizzi t-ospitalità u akkomodazzjoni tagħha għas-snin li ġejjin. Dan bis-saħħa tal-għajnuna li nataw mill-Gvern wara d-daqqa li ħadan is-settur fil-pandemija tal-COVID-19. Dejna reġgħu bdew ġejjin it-turisti għaw Malta. U mbagħad irkuprajna mill-ewwel, jiġifieri minn kienet l-għajnuna li ħadna. Issa kull sena mill-COVID law, kull sena dejjem aħjar mill-oħra. Dr. Burch tenna li l-ħaddiema għandna mhux biss napprezzawhom imma niċċelebrawhom ukoll. Dan fi sfond ta' ċelebrazzjonijiet li se jkunu qed isiru fl-ewwel ta' Mejju fil-festa ta' Jum il-ħaddiem. Appell tiegħi għall-poplu Malti Wawċi, għall-ħaddiema kollha Maltin u barranin biex jingħaqdu magħna il-Belt Valletta nhar il-Ħamis biex niċċelebraw flimkien id-dinjità li jagħtik ix-xogħol u s-suċċessi miksuba taħt Partit Laburista u kif inħarsu l-quddiem għal dan is-settur ukoll. Id-deputat mexxej Burch kien akkumpanjat mill-President tal-Partit Laburista Alex Ċiberras u s-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista John Grech.